Xi ħaġa falliet, krollat residenza u kellna vittma. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela meta kien mistoqsi mill-ġurnalisti dwar min għandu jġor responsabilità għal dak li ġara, ir-raba binja li ġarfet finqas minn sena u li din id-darba ħallit mara maqtula taħt it-terrapin. Hija ċara li xi ħaġa ftit tas-sigħat ilu falliet u dik xi ħaġa li falliet waslet biex tikrolla dar u mietet persuna li kienet għal-kwiet ta' dara. Xi ħaġa ġrat tiġi stabbilita dik xi ħaġa li ikollna mekkaniżmu in place li jiżgura li dak li ġara ma jerġax jiġri. Iżda fil-waqt li jgħid li xi ħaġa fallit, Robert Abela baqa' jinsisti li m'hemmx nuqqas min-naħa tal-Istat. F'artiklu fuq blog lokali prim imħallef emeritu mħallef fil-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem Vincent De Gaetano qal li l-Istat għandu obbligu li jipproteġi l-ħajjiet tal-persuni fi djarhom. Iżda fil-waqt li jaqbel li jeżisti dan l-obbligu, il-Prim Ministru repeta dak li qal fil-Parlament li m'hemmx nuqqas min-naħa tal-Istat. Ma kellna ebda tort għal dak li ġara. Dalodu l-Prim Ħallef Emeritu Vincent De Gaetano kiteb dwar il-positive obligation tal-Istat, ġifieri inti ma taqbilx li hemm positive obligation tal-Istat li jissalvagwardja l-ħajjiet tan-nies f'djarhom? Naqbel li l-Istat għandu dak l-obbligu għalhekk ġew promulgati regolamenti li jirregolaw l-industrija tal-bini e nistabbilixxu eżattament dak li ġara fil-mument li jiġi stabbilit dak li ġara wieħed irid jkun irid jara wkoll jekk kienx hemm xi nuqqas tal-Istat s'issa minn dak li jirriżultali ma jidhirx li kien hemm nuqqas min-naħa tal-Istat. Il-Ministru minflok jażel triq ta' dialogu qed jgħid li ma jaqbilx mal-proposta tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li jitwaqqaf Kumitat Parlamentari bil-kontribut tal-Kamra tal-Periti biex jiddiskuti it-triq il-qudiem u qal li mhux lok tal-Parlament li jidħol fil-kwistjoni. Minflok se jaħtar grupp hu stess biex jagħmel riforma tar-riforma. Il-Parlament imbagħad jiddiskuti l-konklużjonijiet. Din mhix kwistjoni ta' kumitat parlamentari, però se jkun hemm it-twaqqif ta' grupp li se nħu ħsieb illi naħtru jiena stess li se jagħmel reviżjoni sħiħa tar-regolamenti, tas-sistemi, tal-prattiċi, tax-xogħol. Se jkun hemm input fil-Parlament? Mhix kwistjoni ta' Parlament f'dan il-moment. Eventwalment nagħtu il-konklużjonijiet illi jasal għalihom il-grupp ikunu magħrufin u wieħed jista' jiddiskutihom ukoll.